Kapitlu 34 miktib tal-Esodu u ħanaqraw l-ewwel 7 tifrus. Esodu 34 minn 1 sa 7. U s-sit qal lil Mose: aqta' żewġ twavel tal-ġebel bħal tal-ewwel, u jien nikteb fuq dawn it-twavel il-kliem li kien fuq it-twavel tal-ewwel li jien tkissirt. U lada filgħodu kun imħejji u itla fuq il-muntanja Sinaj filgħodu u qgħod li hemm fuq il-quċċata tal-muntanja. U ħadd ma jitla' miegħek u tħalli l-ħadd jidher fuq il-muntanja kollha. Lanqas tħalli l-imrieħel u l-baqar jiraw quddiem il-muntanja. U qata' żewġ twavel tal-ġebel bħal tal-ewwel. U Mose qam kmieni filgħodu u tela fuq il-muntanja Sinaj bħal mordnalu s-sit u ħafidu ż-żewġ twavel tal-ġebel. U s-sit niżel fi sħaba u waqaf hemm miegħu u sejjaħ isem is-sit. U s-sit għadda minn qudiemu u għajjad. Is-sit Alla, kumpassjonali u grazzjuż, idum biex jirrabja u kotran fl-imħabba fidila u l-verità, li jżomm l-imħabba fidila għall-eluf, li jaħfer l-inikwità, it-trasgressjoni u d-dnub, u frattant b'ebda mod ma jħalli l-ħatja mhux ikkastigati. Alla tagħna u Alla mimli kumpassjoni. U hekk imisshom ikunu daw kollha imwildin minnu. Naħseb taqblu miegħi li dil-ġemgħa magħmula minn nies dgħajfin. Minnu dgħajjef spiritwalment, minnu dgħajjef emozjonalment jew psikoloġikament, minnu dgħajjef dottrinalment, minnu dgħajjef fil-karattru, dgħajfin u allura għandna bżonn nirċievu l-kumpassjoni. Mhux biss, żgur li fostna wkoll hawn min għandu bżonn jagħti l-kumpassjoni lil xi ħadd ieħor għax mhux qed jagħtiha, mhux qed ikun kumpassjonali. Għalhekk kif naħseb jiena diġà qed tinnutaw is-suġġett huwa l-kumpassjoni. U meta ngħidu kumpassjoni, naħseb il-kol kemm aħna nistgħu nifhmuha, però ħanispjegawha ftit fuq. Il-kelma Ebrajka tradotta kumpassjoni użata f'dal passaġġ hija raħum. U għandha l-istess ta' kelma oħra raħem li tfisser ġuf. L-istess Dil-konnessjoni allura mill-ewwel tista' tallimna xi ħaġa importanti għaliex il-ġuf huwa dak il-post fejn il-qrubija bejn l-om u t-tarbija ċkejkna u dgħajfa l-iktar qawwija. Veru, m'hemmx post aħjar u iktar qawwi ta' viċinanza li t-tarbija għandha momma x'qiegħda ġofrija letteralment. U allura nibdew nifhmu wkoll xi tfisser dil-kelma kumpassjoni għaliex il-kumpassjoni ma tfissir sempliċiment xi sensazzjoni li tħoss superfiċjali u tgħaddi mument miskin, jaħasra u daqshekk. Mhix din il-kumpassjoni. Kumpassjoni hija xi ħaġa aktar qawwija, aktar profonda, aktar fil-ġewwieni. Jiġifieri hija modrija li inti turi li xi ħadd dgħajjef, xi ħadd fil-bżonn, xi ħadd batut. Xi ħadd qal il-kumpassjoni hija id-djufija tiegħek f'qalbi. Kumpassjoni hija d-djufija jew l-uġigħ tiegħek f'qalbi. Mela allura meta nibdew nitkellmu fuq il-kumpassjoni t'Alla, Alla u Alla mimli kumpassjoni, qed ngħidu li Alla konxu l-ewwel qabel kollox tal-qagħda miżera tagħna. Jarana kif aħna. Alla konxu, jaf li aħna trab. Però minkejja li aħna trab, u minkejja li jarana dgħajfin, Alla mhux distakkat minna, mhux aljenat minna, mhux maqtuħ minna, għal kuntrarju. Alla iżomna viċin tiegħu biex ngħidu hekk ġuf tiegħu, għax huwa Alla kompassjonali. U mhux biss fit-tjubitu jitnikket, jitħassarna. Meta jarana dgħajfin,
debboli, meta jarana batuti, u kol jitqanqal biex jieħu azzjoni. Għax il-kumpassjoni wkoll tfisser li tieħu azzjoni. U allura Alla jeżerċita l-qawwa tiegħu u l-mezzi tiegħu sabiex jissollevana. Hekk qed nifhmu meta ngħidu Alla huwa Alla kumpassjonali. Jara d-djufija tagħna, jiġorna jħoss jitħassarna wkoll u mbagħad jeżerċita qawwietu biex jissollevana. Allura tajb li ngħidu illi l-attributi tal-Alla veru ma ħafna, ġifieri Alla huwa ħafna affarijiet, kif ngħidu Alla huwa mħabba, Alla huwa ġust u affarijiet oħrajn, però ma nkunux qed nisbaljaw li waħda mill-ewwel affarijiet li Alla hu mal-bnedmin huwa Alla kompassjonali. Indu ngħidu li fil-qari l-ewwel ħaġa li qal lil-Mosè, meta qallu minnu qallu is-sit Alla l-ewwel ħaġa kumpassjonali. L-ewwel ħaġa li qal lil-Mosè. Ftakruha din meta niġu biex nirrelataw mal-Alla, għax ħafna minna ninsewha din. Ninsewha. Qabel ma Alla hu ġust, nistgħu nużaw termini umani, u kumpassjonali. Qabel ma Alla jinkorla u jiġġudika u jikkundanna, qabel hekk huwa Alla kompassjonali. Importanti ħafna. U da kif nafuh. Sintendi nafuh meta naqraw il-Bibja. Ħarsa lejn il-Patt il-Qadim, speċjalment meta naqraw dwar relazzjoni tal-Alla mal-poplu ludi. Jew ħanajtek, ir-relazzjoni tal-Alla ma' poplu stinat, ribellus, idolatru, dax kien il-poplu, narawha din. Darba wara oħra Alla jfakkar il-poplu tiegħu li huwa Alla mimli kumpassjoni u li kien se jintervjeni u jaħlishom. Pereżempju, Sant 78 naqraw hekk. Asaf l-awtur wara li jagħmel elenku lista sħiħa tal-fallimenti u ta' kemm dal-poplu huwa poplu patetiku, miskin. Wara li jagħmel lista sħiħa jikteb hekk. Isdu għal Alla billi hu kumpassjonali, tarawha mill-ewwel. Patta l-inikwità tagħhom għad-dnub tagħhom u ma qeridhomx. U sikwiet reġġa' lura r-rabja tiegħu u ma qajjimx għadbu kollu. Hekk ftakar li huma kienu biss laħam, rieħ illi jmur u ma jirritornax. Poplu nfidil, Alla jħares lejh b'kumpassjoni. Mimli kumpassjoni lejn il-poplu tiegħu. Innutawhom jara djufijiet, jara dnub, imma mbagħad jitħassarhom u jaġixxi favur tagħhom. Daw it-tliet elementi ftakruhom għax huma il-bażi ħanajtek, it-tliet kolonni meta niġu biex nitkellmu, nesperjenzaw u anke ngħixu il-kumpassjoni. Imbagħad jekk naraw Alla kompassjonali fil-Patt il-Qadim, sintendi, x'kien naslu fil-Patt il-ġdid, ma nistgħux naqrawh mingħajr ma naraw il-Sidna Ġesu Kristu bħala l-inkarnazzjoni tal-kumpassjoni tagħna. Impossibbli. Veru, għax f'Ġesu tispikka, tibrilla il-kumpassjoni tagħna. Titlaħħam fih. Qegħdin naraw għal Alla inviżibbli Ġesu laħħama fih. Għaliex mhux biss għallem dwar il-kumpassjoni, il-paraboli, ta' dak il-qaddej ħażin, Samaritan it-tajjeb, Liben il-ħali, għallimhom, imma wkoll għex u prattika l-kumpassjoni ma' dawk li ntaqa' magħhom. Ma wieħed imġiddem li ġie għandu jissupplika biex ifejqu, naqraw. Ġesu tħassru. Ġesu tħassru kellu kumpassjoni minnu. Ma taridu messu għallu irrid, kun ippurifikat. Ma folla kbira li segwietu naqraw. Kif żbarka Ġesu ra l-folla kbira u tħassarhom għax kienu bħal nax li m'għandhomx raj u beda jgħallimhom ħafna ħwejjeġ. Mal-armla ta' najr, li tilfet il-bina l-unika tifel li kellha. Naqraw hekk. U mal-li ra is-sit tħassar kellu kumpassjoni minna u għalila tibkix. Ma' żewġ omi f'Ġeriko mwarbin u ċanfra min-nies. Naqraw, Ġesu tħassarhom. Messilhom għajnejhom u dritt bdew jaraw. L-aħwal mulej Ġesu l-inkarnazzjoni ta' wkoll tal-kumpassjoni tal-Alla meta ra l-niket u l-uġieħ tal-batut ma kienx distakkat. Ma baqax għaddej, ma dawwarx rasu u ħarsu n-naħa l-oħra, imma dejjem dak l-uġieħ għamlu tiegħu u tqanqal għal xi tip
ta' azzjoni. Dejjem naraw dan il-pattern. Allura, żgur ma nistgħux nħarsu lejn Ġesu u ma narawhiex din fih. U jekk nimmissjawha, Alla ħares nimmissjaw mbagħad il-quċċata ta' kif Ġesu wera l-kumpassjoni propjament fuq il-Kalvarju. Meta ħares lejn bniedem midneb, mitluf, ikkundannat, ħafu id-dnub tiegħu u għamel xi ħaġa u mietu minfloku. Ħallas ukoll mid-dejn li kien mistħoq lill-midinbin biex jeħilsu. Jiġifieri ċertament l-Iskrittura tippreżentanna dil-verità mill-isbaħ. Alla u Alla mimli kumpassjoni. Issa jiena nimmaġina li kif nibdew naħsbu dwar il-kumpassjoni u naqraw dwar Alla nistgħu nagħmlu żball illi ninsew verità tant sempliċi li Alla ma jinbidilx. Alla għadu l-istess. Tajdu li mhix ovvja kemm ninsewa din meta niġu biex nirrelataw mal-Alla. Kien kumpassjonali u għadu kumpassjonali Alla miegħek u miegħi. Tħassar u għadel il-batut u l-midneb u għadu jitħassar lili u lilek meta nkunu batuti, meta nkunu fidnu, meta nkunu infidili. Ma ninsewix din. Għaliex Alla għadu l-istess. Għadu l-istess. L-aħwa, Alla jara d-djufija tagħna. Tafu daqsi ma nistgħux naħbu dnub. Alla jares lejna u jarana kif aħna. U jaf li aħna trab, jaf l-infedeltajiet tagħna, jaf l-ansjetajiet tagħna, jaf il-biżat tagħna, jaf il-waqat tagħna, kollha jafhom u jarhom. Jarhom ma jemiżhomx jew ħares in-naħa l-oħra. Ma dana kollu Alla jadirna. Alla jitħassarna. Alla jrid iġorna fil-ġuf tiegħu. U għax huwa viċin tagħna huwa kumpassjonali wkoll lest li jgħinna. Sintendi sta għalina mbagħad li nirrikorru għandu. Sta għalina li minflok naħarbu minnu infittxuh u nirċievu l-ewwel qabel kollox minn għandu il-kumpassjoni. Għalhekk m'għandekx għalfejn tiddispra kemm hawn minna jiżbaljaw u jaqtaw qalbhom. Jiddispraw, jagħmlu xeba dwejja li ma jwassalhom għal-imkien. Qed tinsa fid-djufija tiegħek Allu Alla mimli kumpassjoni għalik. Mela għalfejn taqta' qalbek u tieqaf titlob, tieqaf tattendi, tieqaf taqra l-Bibja da kollu għax żbaljajt. Da kollu għax nibt, da kollu għax qed tinduna li inti dajjef. Jaf Alla li inti dajjef. Importanti li niftakru għal-aħwa u nirċevuha għalina nfusna. Però daqskemm huwa importanti dan, importanti wkoll illi ngħaddu għal ħaddieħor. Għaliex il-kumpassjoni hija waħda minn dawk l-attributi komunikabbli tal-Alla ngħidulhom. Ġifieri, attribut tal-Alla illi jista' jgħaddih lilna l-bnedmin. Hemm attributi inkomunikabbli. L-eternità tal-Alla ma jistax jgħaddi għalina xi ħaġa mortali. Però mbagħad hemm attributi oħrajn bħal kumpassjoni li jista' jgħaddihom lilna. U allura aħna nsiru nixbħuh. U wkoll nagħmlu bħalma jagħmelu. Bħalma hu kan la kumpassjonali, din l-attribut nistgħu nirċievuha nilqgħu għalina wkoll nipprattikawha mal-oħrajn. Pereżempju Salm 120 jiddeskrivi l-bniedem li rċieva l-grazzja tal-Alla u fost affarijiet oħra jgħid hekk. U grazzjuż u kompassjonali u ġust. Tara rċieva. Il-bniedem tal-Alla Kristjanu grazzjuż, kumpassjonali u ġust. Jiġifieri Alla magħna jurina l-kumpassjoni. Jadirna għalfejn mhux biss għalina nfusna, imma biex imbagħad aħna nkunu qadrin u kumpassjonali ma' ħaddieħor. Qed nifhmu dan huwa xi ħaġa importanti għall-Kristjan għaliex l-attitudni tiegħu trid tkun waħda li tixbaħ l-attitudni ta' Sidu. Sidna kien kumpassjonali, aħna rridu nkunu kumpassjonali. Luqa naqraw kunu għadrin, jew kumpassjonali, bħalma wkoll missierkom u għadri. Tara, hemmhekk aħna msejħin kmandati l-aħwa ta' din mhix option, din mhix ħaġa żejda tajt ikolli u ma jkollix. U hija naħseb sabiħa jkolli u le mhux għalissa. Aħna kmandati.
huwa kmand hawnhekk. U mhux hawnhekk biss, l-Efesin 4:32 isma'hom għalina daw il-Kristjani. U kunu benevolenti ma' xulxin, kumpassjonali, taħfru l-xulxin bħalma wkoll Alla fi Kristu ħafer lilkom. L-ewwel Petru 3:8. U finalment, kunu l-koll armonjużi, simpatetiċi, tħobbu l-aħwa, kumpassjonali u umli fil-moħħ. L-aħwa jeħtieġ inkunu irġiel u nisa kumpassjonali ma' daw kollha li nintaqgħu magħhom. Mal-qraba tagħna, mal-kollegi tagħna, mal-ġirien tagħna, diffiċli ma diffiċli, ma' kulħadd. Ma' kulħadd. Darba predikatur kiteb, kien iżomm ġurnal u kiteb hekk, isma'ha. Waqaf nitlob lil Alla, Ġesu, uri kumpassjoni lid-dinja mitlufa. Niftakar il-ġurnata meta Alla bħal ċanfarni għax kont qed nitlob dit-talba. Qisu kien qed jgħidli jien diġà rejt il-kumpassjoni tiegħi lid-dinja waqqa, issa sta għalik turi l-kumpassjoni. Inutli toqgħod titlob mulejħen, għalajtek inutli għandna nitolbuha, imma iktar minn hekk kun int li turi l-ħniena, turi l-kumpassjoni. Ta' ġifieri sta għalina wkoll illi nuru l-kumpassjoni ma' ħaddieħor. U kif turiha l-kumpassjoni? Jiena ma nafx kultant nintaqa' ma' nies illi dan li ħajdilkom mhux il-mod li turi kumpassjoni żgur. Appena jaraw xi nuqqas, appena jaraw xi ħadd jiżloq, jiżgarra, jgħid xi kelma li mhux dottrinalment korretta, eżatt, mill-ewwel jikkorreġuh. Mill-ewwel, għax ċans ikunu aggressivi miegħu, riġidi, mill-ewwel. L-aħwa, dan mhux il-mod li nkunu nies kompassjonali, mhux bil-fors inti tħoss li kull żball li ta' tisma' kull ħaġa ineżatta tħossok x'obbligat li bil-fors mill-ewwel tikkorreġiha? Le. Issa tifhmux ħasib mhix qed ngħid li allura inti tittollera dnub biex tkun kompassjonali, ma tagħtix każ. Nisperaw li ħadd mu qed jifhem hekk, jew qed juża hekk biex jgħid ma jien għalhekk tax jiena dnub irid nikkorreġih. Mhux qed ngħid hekk. Li qed ngħid x'qed ngħid. Illi l-ewwel qabel kollox quddiem id-dnub, quddiem l-iżbal ta' martek, ta' żewġek, ta' ħuk, ta' oħtok, tal-kattolku, u minnu l-ewwel ħaġa għandek bżonn tkun kompassjonali. Mhux biss, imma l-ewwel ħaġa. Okay? Interessanti wkoll illi fil-passaġġ li qrajna għattilkom li l-ewwel ħaġa li kien Alla kien kompassjonali u fl-aħħar biss naqraw il-ġudizzju tiegħu. Erġgħu aqrawha u taraw kif dan li qed ngħidilkom huwa minnu għaliex jibda kompassjonali u mbagħad fl-aħħar u frattant b'ebda mod ma jħalli lil ħakem xi kastigati. Dan huwa l-mod. Jibda hekk, ma mhux jaqafhem. Alright, ifhmuni tajjeb, ħalli ma jkunx hawn min jgħid qed ngħidu li isma' tant ħankunu kompassjonali li mbagħad nittolleraw u naħmlu id-dnub. Alright? Prinċipju li tallimtu suppost li qatt m'għandkom taqbdu verità biblika, tollu u tenfasizzawa sal-punt li bija mbagħad tuqgħu verità oħra. Okay, ma nagħmlux hekk din il-verità sabiħa tal-kumpassjoni. Okay, ġifieri, hawn il-lezzjoni dal-għodu għalina quddiem l-iżbalji ta' żewġek, ta' ħuk, ta' oħtok, ibda billi tagħdel. Quddiem id-dnub tal-ġirien tiegħek ibda billi turi kumpassjoni. Quddiem l-injoranza fuq ħwejjeġ spiritwali, quddiem in-nuqqas ta' talb ta' ħuk, ibda billi titħassarhom. Imbagħad biss jekk ikun hemm il-bżonn u l-opportunità ikkoreġi, ċanfar, widdeb u l-kumplament. Imbibda billi turi l-kumpassjoni, xi kumpassjoni tiġi qabel l-azzjoni. L-ewwel tarbija tkun fil-ġuf, u mbagħad barra. Importanti ħafna. Mela noqogħdu attenti u hemm ħafna modi kif nuru kumpassjoni, però jiena għattaħer ma noqgħodx insemmilkom kif għaliex il-kumpassjoni hija xi ħaġa li tinħass. Il-kumpassjoni isa tesprim li l-nifisha. Sewwa anke mingħajr kliem.
ta' fuq din, anka bħarsa, dik xerfej tajt ħafna kliem, tista' tkun kompassjonali bħarsa. Tista' tkun u għandek tkun kompassjonali billi tafas idej xi ħadd, jew taplu fuq spaltu. Biżżejjed. Ġesu kelma waħda, tibkix. Biżżejjed. Ċertament il-ħarsa ta' Ġesu kienet l-ewwel ħaġa qabel kollox li kienet twassal kumpassjoni. Iftakru l-Pietru, Ġesu ħares lejh u Pietru beka. Ħarsa ta' kumpassjoni. Ġifieri ħafna modi, però ma nidħlux fihom għaliex fir-realtà ejja nkunu kumpassjonali mbagħad il-kumpassjoni ħa toħroġ u tasal għand l-oħrajn b'mod naturali. Innotajtu f'dawk il-passaġġi li qrajna meta semmejna Ġesu illi hemm pattern, forsi ma notajtux. Isemgħu ftit minnhom erġgħu. U malli ra l-armla mela, u malli ra is-sib tħassara u qalilha. Tibkix imbagħad qajmilha l-bina. U kif żbarka Ġesu ra l-folla, tħassarhom u beda jgħallimhom. Tiftakru għal-parabola tas-Samaritan it-tajjeb, hemm miktub hekk ara dwar is-Samaritan. Kif raħ tħassru, resaq leħ u nfaxxalu l-feriti u ħadu u għamillu dak li kellu jagħmillu. Innotajtuh il-pattern? Naħseb. Pattern li faċilment tinnotaw. Wieħed jara, wieħed jinnota id-debbolezza l-faqar il-bżonn daw ħaġa. Wieħed jitqanqal minn ġewwa, tħassru, ħassalih. Mhux jibqa' indifferenti, mhux rajt l-iżbal u bqajt għaddej, rajt il-batutu hija, fim, dawar tħassek in-naħa l-oħra kif għamlu l-levita u s-saċerdot fil-parabola qasmu n-naħa l-oħra rawh, qasmu n-naħa l-oħra le. Ra, ra, imbagħad tħassar tqanqal minn ġewwa u wara ħadu azzjoni. Dawn huma tliet elementi importanti tal-kumpassjoni. Darba minnhom kien hemm raġel huwa aġo għandot. Għandot naqa' font li ma stax jitla minnu. Waddew ħafna nies miħdejh, u kollha rawh hemm isfel u kollha tħassruh. Ir-realist qallu ara tinsab f'għandot. L-ottimist qallu issa l-affarijiet jirranġaw. Il-pessimist qallu l-affarijiet ħajgravaw. Wieħed matematiku qallu ħanikkalkulalek il-wisa l-olju l-font tal-għandot. Il-gwardjan lokali qallu għandek permess toqgħod hawnhekk? Trimbaġġi predikatur. U qallu ninnota 4 affarijiet dwar l-għandot li se tallem dwarhom. Imbagħad fl-aħħar għadda naqra ta' ġuvnot. Kristjan veru. Kristjan li kien jaf x'inhi l-kumpassjoni vera, raħ. Tħassru. Għallu għatini idejk. U tellaw. Di l-kumpassjoni tara, titħassar u taġixxi. U jekk inkunu irġilu nisa kumpassjonali, mhux biss inkunu barka l-ħadd ieħor. Importanti. Mhux biss imbirku, però naraw riżultati pożittivi f'ħajjitna. Emnun, ħasemmilkom ftit, imma meta inti bniedem kumpassjonali, ħatitbirek inti b'diversi modi. L-ewwel ħaġa, meta tkun kumpassjonali, fik trażżan is-supervja u teħles minn ħafna rabja żejda u tevita ħafna ġlied. Salm 103, ismaw, kumpassjonali u grazzjuż is-sit, l-ewwel ħaġa, mbagħad idum biex jirrabja u abbondanti fl-imħabba fidila. Mhux dejjem se jissielet magħna u mhux għal dejjem se jżomm ir-rabja tiegħu, mhux skont nubietna tratta magħna u mhux skont l-inikwitajiet tagħna irrikompensana. U Salm 86 iżdint omulej. Int Alla kumpassjonali u grazzjuż iddum biex tirrabja. Kemm nirrabjaw aħna kemm niġġieldu? Kun persuna kumpassjonali u taf kemm tevita rabja, taf kemm tevita supervja, gburija u ġlied. Tieni ħaġa,
meta tkun kumpassjonali, il-maħfra lejn min naqsek issir iktar ħafifa. Kemm hawn min possibbli taħfer, jissara jġielet biex jaħfer xi nuqqas żgħir jew kbir li sarlu. Dan jikxef nuqqas ta' kompassjoni. Mhix qed ngħidlek għamel tajjeb, imma l-ewwel ħaġa għal dak li naqsek ħares lejh li huwa trab, li huwa dajjef, li huwa miskin, sinċerament, fimt, u tħassru. U mbagħad tara kif iktar isibha faċli biex taħfirlu. Mhux hekk jew le. Dawn l-affarijiet imbagħtu biex nagħmluhom għax m'aħniex qed inkunu kumpassjonali daqskemm suppost. Semmilkom ħaġa oħra. Il-paċenzja u l-ġentilezza nittrattaw ma' dawk in-nies li f'għajnejna huma dgħajfin. Tħares lejn xi ħadd u tgħid Marija naqda ilu 10 snin Kristjan u qasadu jitlob kuljum. Dgħajjef. Ara din. Ara l-oħra għadha tparla fil-vojt, ara noqgħod qed tieħu għaliha dgħajfin. Jekk int kumpassjonali, tieħu paċenzja, tistabar ma' dak li jkun. U minflok tintela ħafna ġudizzji, ħafna tikkundanna l dak li jkun. Kumpassjonali u tara kif tgħadru. L-ewwel qabel kollox. Importanti wkoll meta naraw daw in-nuqqasijiet fl-impenn biex committed, ma taqrax il-Bibja kun kumpassjonali. Arsis Sprawley jgħid hekk ara. Importanti li meta niġu biex nikkonfrontaw u nwissu jew nikkoreġu l xi ħadd mitnub, minn xi ħaġa oħra, niġbdulu l-attenzjoni bi spiritu straordinarjament kumpassjonali u teneru. Importanti di, l-spiritu tagħna. Straordinarjament kumpassjonali u teneru. U jekk inkunu hekk, nikbru ħafna fil-ġentilezza u l-paċenzja ma' xulxin. U wkoll riżultati ieħor pożittiv li naraw illi inkunu jixxibli ġenwini u nixbu li mallem tagħna. Biex hekk għadna Ġesu kien kumpassjonali, inkunu nsiru nixbħuh. Hija ħasra li d-dixxipli tiegħu ma jixbħux li mallem, kemm ngħidu għadi. Dixxiplu ma jitlobx, hija ħasra. Għax Ġesu sidek kien jitlob. Ġisibru ma jaħfirx, ħasra Ġesu sidek li suppost bħala li mallem tiegħek titgħallem minnu u ssir tixbħu mbagħad ma taħfirx. Sidek kien kumpassjonali, meta tkun qed tgħid jiena dixxiplu veru ta' Ġesu. J.C. Ryle poġġija hekk ara poġġija b'naqra ibsa. Ismawha. Minu nieqes mill-kumpassjoni u ma jiġbaħx il-Ġesu Kristu f'dan, imissu jiddubita kemm verament huwa konvertit. Ibsa ma naħseb jiena għandu naqra ġu. Ma tixbaħx il-sidek, ma tixbaħx il-sidek, u forsi għastrit tixbħu. Allura importanti l-aħwa hija ta' bil-ħaq nixxenqu għal din l-attribut tal-Alla. Fina wkoll ngħixu għax nuru x'aħna wkoll meta nkunu kumpassjonali qed nagħtu impressjoni tajba lid-dinja. In-nies li għafuna, il-midinbin, l-infidili, meta qed nuruhom il-kumpassjoni, daw x'ħajaraw. Ħajaraw xi ħaġa mhix tas-soltu għax in-nies tad-dinja bejniethom normalment wieħed ipatti, wieħed ma jifhimx, wieħed jiġġudika b'mod estrem, però meta inti kumpassjonali ħajjieqaf. Ħajgħid x'għandu da? X'għandu? Għaliex huwa daqshekk jader, għaliex daqshekk qed juri kumpassjoni miegħi li forsi nqastu. Okay, ġifieri importanti li nkunu kumpassjonali u anki tal-aħħar l-evanġeliżmu tagħna isir eħfef u aktar effettiv. Ġieli taħsbuha din aħsbuha kemm minna nevanġelizzaw u forsi nsibuha diffiċli meta inti persuna kumpassjonali l-evanġeliżmu isir eħfef. Alright, għaliex il-kumpassjoni tiftaħlek il-bib tal-qlub tan-nies. U għal-kuntrarju, nuqqas ta' kumpassjoni fik jalqulek il-bib. Qabel ma tibda titkellem, qabel iħossok bniedem kif jgħidu dak li jint tiġa qed jgħajjat aktar minn dak li ħad tgħidlu. Tifhmu għadin? Dak li inti meta tersaq biex iħossok bniedem jgħajjat iktar. Tista' mhux tippridka l-ewwel kun
kun, għax dak jiftaħlek il-bib. Umbagħad tkellem, umbagħad għamel dak li għandek tagħmel. Anka Spurgeon ovvjament kien predikatur ma kien evanġelista mill-kbar, jgħid hekk. Nemmen li l-parti l-kbira tas-sigriet fir-rebħa tal-erwieħ, ġifieri qed jgħid isma' trid tkun effettiv li terbaħ l-erwieħ fl-evanġeliżmu, qed jgħid il-parti l-kbira x'inhi? Jinsab filli jkollna spiritu li jista' jintmiss u jitqanqal mill-ġewwa mill-fraġilitajiet u d-djufijiet tal-bnedmin. X'qed jgħid? Jekk trid terbaħ l-erwieħ, ċavetta x'inhi? Kun kumpassjonali. Kun kumpassjonali. Għader, anka l-midinbin. L-aħwa mela kif qal xi ħadd tajjeb il-kumpassjoni hija l-lingwa, il-lingwa li jifhimha kulħadd. Kulħadd jifhmek meta tkun kumpassjonali, it-trux jista' jismagħha u l-għami jista' jara. Okay? M'għandekx problema. Affarijiet oħrajn ma jifhmux, jifhmuk ħażin il-kumpassjoni kulħadd jifhimha. Kulħadd jilqaħħa. Mela Alla mimli kumpassjoni. Ejjew niftakru għadin. Alla tagħna u Alla mimli kumpassjoni. Jara l-miżerja, id-dnub, jitħassar għalina fid-djufija tagħna u jaġixxi biex jissollevana. U dan huwa l-mod li jrid jitratta miegħek. Nixtieqkom ba speċjali jekk hawn min għandu problema fiha. Ibda minn hemm. Alla jitratta miegħek bħal Alla kompassjonali. L-ewwel u qabel kollox. U mbagħad l-affarijiet l-oħrajn. U Alla mimli kumpassjoni. Min jafek lilek? Jista' jgħid l-istess dwarek? Min jafek mill-qrib? Dawk li tagħmilha magħhom meta jħarsu lejk. Jistgħu jgħidu din mimlija kumpassjoni. L-aħwa nitolbu l-Alla dal-għodu fil-ġranet li ġejjin biex jiferra fi qlubna l-imħabba tiegħu permezz tal-Ispiritu Santu. Sabiex insiru irġiel u nisa mimlija bil-kumpassjoni bħalma hu Alla bil-kumpassjoni. Amen.